Sa fl-aħħar u b'ħafna pompa wara kriżi wara l-oħra fid-distribuzzjoni tal-elettriku, il-Gvern u l-Ena Malta insallaw l-impjant temporanju tal-ġenerazzjoni tal-elettriku fi kliem sempliċi għexieren ta' generators li jiffunzjonaw permezz ta' diesel u li se jkunu qed jaħdmu jekk tfaqqa kriżi oħra. Bosta kienu dawk li kummentaw dwar dik deskritta minn diversi bħala farsa, e kif il-Gvern tal-Labor fi 11-il sena illi ilu fit-tmum tal-pajjiż qatt ma ħaseb il-qudiem. U konsegwenza tek l-istrutturi mhux qed ilaħqu fosthom id-distribuzzjoni tal-elettriku. Intant, l-erba' filgħaxija, residenti xlukkajri esprimew ir-rabja u l-frustrazzjoni tagħhom fuq il-midja soċjali kif għal darb'oħra reġgħu spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku. Uħud saħqu illi ma jistax ikun illi wara ġurnata xogħol tirritorna d-dar u ma ssibx elettriku, bil-konsegwenza li jkollok toħroġ tippassiġġa max-xatt għaliex fid-dar ikollok sħana insapportabbli. Iżda għar minn hekk hemm min din l-isfida qed teddidlu l-ħobża ta' kuljum fosthom sit ta' ristorant li saħqet illi issa tinsab disgustata b'din is-sitwazzjoni u ma tiflaħx aktar. Hija insistiet illi din l-isfida tad-dawl qed ixxekkel il-ħidma tagħha, problema illi qiegħda dejjem tikber. Din is-sitt spjegat illi tal-inqas darbtejn jew 3 darbiet fil-ġimgħa fir-ristoranti qed imur id-dawl u minkejja illi ċempel lill-Ena Malta xorta waħda mhux qed tkun sodisfatta. Ġi spjegati li l-problema f'din il-lokalità ġejja x'aktarx minn substation illi qed ikollha overload. Hija spjegati li n-negozju tagħhom qed imur ħażin minħabba nuqqas ta' responsabilità ta' min suppost qed imexxi u minkejja li dejjem ħallsu sal-inqas xenteżmu is-servizz mhux qed jirrifletti dak li jkun mistenni. Bosta kienu dawk li wieġbu lil din is-sit ta' ristorant fejn iddeskrivew is-sitwazzjoni bħala waħda diżastruża. Boħrajn jisqu li ilhom tal-inqas 8 xhur b'din il-problema kostanti bil-konsegwenza li kellhom ħsarat kbar fl-appliances. Oħrajn saħqu li l-membri tal-Gvern qed jiġu jaqgħu jqumu mis-sitwazzjoni u minkejja l-għajt ta' power station ġdida u l-investiment bla preċedent xorta waħda għadhom qed jgħixu f'sitwazzjoni redikola, fid-dlam, fis-sħana u kultant saħansitra jkunu kostretti jarmu l-ikel mill-friġġ u friża.